Nhar il-ħadd filgħodu 7 pazjenti li kienu fl-MITU u 2 pazjenti li kienu fir-Rainbow Ward fl-Isptar Mater Dei ġew trasferiti għaċ-ċentru tal-onkoloġija Serent Nimamo. Dan iċ-ċentru se jitratta pazjenti morda bil-kanċer. It-trasferiment sar bil-koordinazzjoni tal-infermiera. Tkellimna ma' Doreen Bruno mid-Dipartiment tal-Ematoloġija. Għal din il-ġurnata ilna nippreparaw ħafna u dan wera il-preparazzjonijiet saru tajbin ħafna. Fil-fatt f'temp ta' satej il-transfer tal-pazjenti seħ. Il-pazjenti u anka l-qraba tagħhom ġew preparati emozjonalment u anka psikoloġikament u il-migration saret perfetta. Iċ-ċentru tal-onkoloġija Serent Nimamo huwa maqsum f'dipartimenti. Id-Dipartiment tal-Ematoloġija jispeċjalizza f'oqsma relatati mad-demm. Pazjenti u qraba se jgawdu minn servizz aħjar bħal kmamar iżjed komdi u spazzjużi. Fid-Dipartiment tat-tfal morda bil-kanċer hemm faċilitajiet li jnaqsu l-iskareġġi bħal użu ta' kċina, ħasil ta' ħwejjeġ u saħansitra sodda fejn qraba jistgħu iqattaw il-lejl. It-tbatija tat-tfal se tkun imtaffa b'faċilitajiet tal-logħob u DVD fost oħrajn. Tkellimna mal-infermiera Angel Kuxkiri. It-tfal u l-qrabat kienu anka involuti fiha għax anka l-ġenituri stess kienu qed jgħinuna nġorru u anka t-tfal kienu eċitati biex iġorru t-toys li favoriti tagħhom. U anka rridu jaraw il-kmamar u bħalissa xejn daħlu fis-sala jiġru minn kamra l-oħra biex jaraw x'għandhom ġdid. Diġà seħħ 80% tal-migrazzjoni lejn Serent Nimamo. Fiċ-ċentru tal-onkoloġija ġie trasferit ukoll id-Dipartiment ta' Kura matul il-jum biex issa kull ma fadal fl-Isptar Boffa ibiss il-ward ta' kura paljattiva li t-trasferiment tagħha fiċ-ċentru tal-onkoloġija se jsir dalwaqt. Madwar 8-9 pazjenti li għada issa filgħodu inġibuhom bil-mod il-mod bl-ambulanzi. U naturalment baqgħandna wkoll xi servizzi li bħalissa konna intuhom iż-żewġ sparijiet, tip is-servizz tal-kappellan, is-servizz tal-amministrazzjoni tal-isptar kemm ta' hawnhekk u kif ukoll ta' Boffa. L-Isptar Boffa se jibqa' joffri s-servizz tad-dermatoloġija. It-trasferiment għall-Isptar tal-Onkoloġija li seħħ il-ħadd fisser ħafna għal qraba u l-pazjenti. Hawnhekk ikbar u sabiħ iktar spazzjuż u hekk għandna ħafna affarijiet ma nħassewx. Għalija tfisser ħafna li ġejna f'ambjent aħjar milli konna għaw il-kumdità kollha speċjali għalina anke biex noqogħdu ħdejhom. Hemm il-patruni speċjali li bniedem jista' jistrieħ naqra. Il-migrazzjoni sħiħa se tkun lesta fit-18 ta' Settembru.